insellilkom jien Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom għas-sitt riflessjoni ta' kwarta mal-kelma. Fl-aħħar riflessjoni tagħna ġibna quddiem għajnejna Ġesu li jfejjaq il-mifluġ illi fidi kbira l-erba' ħbieb tiegħu niżluh mis-saqaf. Minħabba dik il-fidi Ġesu jagħti l-aħjar ħaġa lill-mifluġ. Jagħtih il-grazzja tal-fejqan imma qabel jagħtih il-maħfra tad-dnubiet. X'imnietih il-fejqan, il-mifluġ jaqbad friexu u joħroġ il-barra. Vanġelu sabiħ ħafna li fakkarna fl-importanza mhux biss tal-fidi imma b'mod partikolari tal-fidi tal-Knisja. Il-Knisja illi tqiegħdna bil-fidi tagħha quddiem Ġesu, aħna bħala Knisja li bil-fidi tagħna inqiegħdu lil ħutna mġarba midinbin u morda fil-preżenza ta' Ġesu. Ejjew nġibu llum quddiem għajnejna żewġ mirakli oħra li Ġesu jagħmel ma' żewġ persuni femminili, mara u tfajla illi mietet u li Ġesu jqajjem minn bejn l-imwiet. Huwa miraklu li jirrakkonta b'mod sabiħ ħafna l-Evanġelista San Mark fil-kapitlu 5 mill-vers 21 sal-vers 43. Imma qabel ma nersqu bqima lejn is-silta evanġelika ejjew nagħmlu talba lill-Ispiritu Santu. Jew naqdu leħinna mal-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II u nużaw it-talba lill-Ispiritu Santu illi bija jagħlaq l-enċiklika tiegħu fuq l-Ispiritu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja. Spiritu Qaddis, inti il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Int timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk illi inti imħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, Spiritu tas-Slim, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja Spiritu Qaddis. Isimgħu lil San Mark jirrakkonta dawn iż-żewġ mirakli ta' Ġesu. Wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajsa x-xatt ieħor waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagogi jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu binti żgħira waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfieq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu kotra kbira mixja warajh kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kienet ilha 18-il sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-del. Kienet batiet wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha u mhux biss ma swila xejn ma talli marret għall-ar. Meta s-samet Ġesu ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu il-mantar. Għax qalet jekk immiss inqar il-mantar tiegħu inkun infejqa. Daqqa waħda tnixxija tad-demm waqfitilha. U ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa min messli il-mantar. Id-disċipli tiegħu qalulu qiegħed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni. U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-bisa għax għarfet x'kien ġrala, resqet inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. Binti għalilha, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-slim u kun infejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem,
waslu xi ħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet għalfejn tħabbtu iżjed li mgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga tibżax biss inti emmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġalbu u lil Ġwanni u Ġakbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru, daħalu għalilhom dan l-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda u qabdu jiddieħku biha. Immu keċċihom il-kol il-barra, ħamiju lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha talita jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu miblu għajn bil-għaġeb. U wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd. U qalilhom jagħtuha tieku. Xi ġmiel ta' Vanġelu fejn hemm il-mewt jasal Ġesu u jwellet għal ħajja ġdida. Hija l-istorja ta' żewġ personaġġi femminili, il-mara li kienet ilha 12 sena sħaħ bati bit-tnixxija tad-demm, fil-mentalità ludija kienet titqis mejta il għaliex minħabba tnixxija tad-demm ma setax tnissel u tagħti l-ħajja. Mill-banda l-oħra għandna tfajla ta' 12 sena propju fil-bidu tal-kapaċità tagħha illi tnissel u tagħti l-ħajja illi tinħakem mill-għadu ebridi komuni għal kull bniedem il-mewt. Imma il-fidi f'Ġesu tbiddel il-mewt għal ħajja. Kważi fil-qalb tal-Evanġelista San Mark għandna it-toma tal-qawmien ta' Ġesu rebbieħ fuq il-mewt ta' Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet. Ġibu l-ewwel ġrajja quddiem għajnejkom. Mara li kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm u San Mark jagħmel insistenza indunaw l-avverbji illi juża San Mark meta jikteb kienet batiet wisq taħt ħafna tobba. U mbagħad iżid u mhux biss ma swiela xejn imma talli marret Alla. Jiġifieri għandna spiritu ta' mewt, marda illi kienet qed iżżomm lil din il-mara minkejja il-provi kollha biex tfieq kienet iżżomm lil din il-mara fil-morsa tal-mewt. Imma din il-mara emnet u minkejja l-folla kbira li bdiet tross fuq Ġesu f'qalba ħasset dan il-kliem. Jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun infejqa. Hija mara li probabbilment semet lil Ġesu jitkellem, ratu jfejjaq il-morda, jkeċċi l-ispirti l-żien. U fis-sitwazzjoni disperata tagħha emnet li Ġesu seta' jfejjaqha. U tgħaddi minn qalb in-nies titkaxkar mal-art tumilja ruħu u tmistar fil-mantar ta' Ġesu u tfieq. Araw xi ġmiel. U Ġesu jħoss il-qawwa ħirġa minnu. Għaliex kull fejqan ta' Ġesu huwa frott il-qawwa tas-salib, frott il-qawwa tal-mewt u tal-qawmien tiegħu. U jistaqsi min messni. U kważi d-dixxipli jiddieħku bih tgħid minn messaġġ ġo din il-folla kbira, imma Ġesu jiġi wiċċ imwiċċ ma' dik il-mara. U meta għarfet x'kien ġrala lil Ġesu u stqarritlu s-sewwa kollu, binti għalilha, il-fidi tiegħek fejqitek, il-fidi tiegħek tagħtek ħajja ġdida, il-fidi tiegħek għajnetek mill-ġdid. Kun infejqa, mur bis-slim
u kun infejqa mill-marda tiegħek. L-istess sfidi narawha f'Ġajru, binti qiegħda tmut ejja nxteret quddiem Ġesu. Meta tasallu l-aħbar li bintu mietet, Ġesu jibqa' jinsisti miegħu. Tibżax biss inti emmen. Jitolbu jemmen u jittama kontra kull tama. U anki meta jaslu d-dar tas-sinagoga, tal-kap tas-sinagoga, u lil Ġesu jgħidulu li hija mejta, u Ġesu jinsisti li hija rieqda, kien hemm il-preżenza tiegħu lesta biex tagħti ħajja ġdida lil dik it-tfajla ċkejkna ta' 12 sena u jiddieħku bih, Ġesu jibqa' jinsisti fuq id-don tal-fidi. Araw x'il-ġmiel u jieħu miegħu lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni u Ġagbu u flimkien mal-ġenituri ta' tfajla jidħol dejn il-ġisem mejjed. San Mark jagħtina xena sabiħa immens. Ġesu qabdilha ida u qalilha Talita bl-Aramajk hija l-kelma li juża Ġesu, araw x'il-ġmiel. Talita jiġifieri tfajla. Qiegħed ngħidlek u l-morsa tal-mewt iċċedi għad-dom tal-ħajja frott il-preżenza ta' Ġesu. Nistgħu diġà ngħidu anki jekk storikament kienu għadhom ma seħħewx fuq il-Kalvarju frott il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Minnu fih araw x'il-ġmiel it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluwajn bil-ħaġa. U wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u Ġesu b'kompassjoni kbira, attent għad-dettalji żgħar tal-ħajja u qalilhom jagħtuha tikol. Fil-ġmien ta' żewġ rakkonti illi l-pern tagħhom huwa Ġesu ovvjament, Ġesu kapaċi li fejn hemm il-mewt ta' dik il-mara bit-tixxija tad-demm, il-mewt fiżika ta' tfajla ta' 12 sena, u kien kapaċi jerġa' jagħti il-ħajja frott il-mewt u l-qawmien tiegħu minn bejn l-imwiet. Il-mara emnet, erġgħu ġibu dik il-kelma, li jgħidilha Ġesu, binti għalilha il-fidi tiegħek fejqitek, mur fis-sliem u kun infejqa mill-marta tiegħek. U l-missier li b'fidi kbira jiġi għandu u jinxteħet għal-kub teħ quddiem l-aħbar tal-mewt traġika ta' bintu, Ġesu jgħidlu tibżax imma inti emmen. U emmen u rċieva lil bintu imqajma mill-imwiet imwielda mill-ġdid. Araw x'il-ġmiel ta' Vanġelu li jseħħ anki illum. Fejn hemm l-ispirtu tal-mewt, fejn hemm it-toma tal-mewt, fejn hemm dik illi l-Qaddis Papa Pawlu VI kien isejħilha il-kultura tal-mewt, il-kultura tad-dinja. Fejn jasal Ġesu din il-morsa tal-mewt tinqered u Ġesu jwellidna għal ħajja ġdida. Jitlob minna biss id-don tal-fidi li aħna nemmnu verament li huwa ħaj li jingħata għalina frott il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu u anki fil-kuljum tal-ħajja tagħna jagħtina ħajja ġdida. Fil-pellegrinaġġ tal-ħajja jew nagħmlu bħal dik il-mara għall-pirrassa, għall-kaos tal-ħajja ta' kuljum. Ejjew immiddu idejna, dirajna biex imqar immissu tal fil-mantell ta' Ġesu u nirċievu il-ħajja. Ejja mulej Ġesu fl-erjas kollha tal-ħajja tagħna li huma maħkuma mill-morsa, mill-ispirtu tal-mewt, mill-biża tal-mewt. Din id-darba kun int mulej li tmiddi rajk, li tmiddi idejk u qajjimna bħalma qajjimt lil bin Ġajru il-kap tas-sinagoga.
insellilkom.